Ġiet konkluża l-inkjesta indipendenti li saret mill-imħallef irtirat Jeffrey Valencia dwar il-każ ta' Carmenu Fino. Fino, anzjan ta' 83 sena u residenti f'San Vincenz de Paul, ġie rrappurtat nieqes lill-Pulizija fit-28 ta' Ġunju li għadda. F'aġġornament li ta' lill-ġurnalisti l-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela spjega li l-inkjesta indipendenti tikkonkludi li diversi impjegati ta' San Vincenz naqsu mid-dmirijiet tagħhom u ma mxewx mal-proċeduri tas-soltu. Dan wassal biex f'dik il-lejla Carmenu Fino joħroġ mill-faċilità. Il-ħaddiema involuti huma 4 carers u infermieri kif ukoll 4 membri tas-sigurtà. Ir-rapport juri f'dik il-lejla il-grada prinċipali ta' San Vincenz de Paul li suppost tingħalaq fil-11 ta' bil-lejl u tinfetaħ fis-7 ta' filgħodu tħalliet miftuħa. Joħroġ ukoll li fis-sala li fija kien hemm Fino kien hemm 34 anzjan ieħor. Dan ifisser li skont ir-regolamenti tas-saħħa kien hemm biżżejjed ħaddiema. B'hekk ġie konkluż li ma kienx hemm nuqqas ta' ħaddiema. Madankollu l-inkjesta turi li meta ntemm ix-xift tal-ħaddiema li kienu xogħol bil-lejl dawn naqsu milli jagħtu handover lill-infermiera tax-xift ta' filgħodu u għalhekk ir-rapport li Fino kien nieqes sar filgħodu. Brabta ma' dan il-Ministru sostna li dan il-każ ma jirriflettix fuq il-ħaddiema kollha ta' din il-faċilità u faħar l-isforzi tal-mijiet ta' impjegati f'San Vincenz de Paul. Intant il-Ministru Abela qal li l-inkjesta tirrakkomanda wkoll bosta miżuri li għandhom jittieħdu u li l-awtoritajiet mill-ewwel wettqu ħidma sabiex tissaħħaħ is-sigurtà f'San Vincenz. Fost ir-rakkomandazzjonijiet li ħarġu hemm dik ta' tagging u tracking fuq l-anzjani mobbli, miżura li diġà ssir f'xi pajjiżi oħrajn u li fi kliem il-Ministru Abela hija triq il quddiem. Żedna is-security details. Bibien u gates li suppost ikunu magħluqin ġew magħluqa. Aġġornajna standard operating procedures u qegħdin nesploraw sistema ta' tagging jew tracking. Din hija sistema li aħna rridu nkunu konxi li trid tkun sistema dinjetuża, sistema legali. Allura qed naraw x'inhu l-aħjar metodu biex nintroduċu din il-modalità. Punt ieħor li ħareġ huwa li għandha ssir definizzjoni ċara bejn l-irwoli tal-carers kif ukoll tal-infermiera fis-sala filwaqt li jkun hemm armonija bejn il-ħaddiema u t-tmexxija tar-residenza. Ġie notat ukoll li n-noti ta' rapporti mill-infermieri għandhom jimtlew kif suppost. Fl-investigazzjoni tiegħu l-imħallef irtirat Valencia tkellem ma' 16 il-ħaddiem f'5 seduti differenti. Sabiex ikun hemm aktar sigurtà f'San Vincenz ħarġet sejħa b'mod urġenti għall kumpaniji kollha tas-sigurtà f'pajjiżna biex jiżdiedu l-uffiċjali tas-sigurtà filwaqt li ssaħħet is-sorveljanza bil-kameras tas-sigurtà. Il-Ministru qal li din l-inkjesta ntbatet lill-awtoritajiet kollha konċernati fosthom li tmexxija ta' San Vincenz li għandha tagħmel ir-rakkomandazzjonijiet tagħha dwar x'azzjonijiet għandhom jittieħdu lill-Kummissjoni għas-Servizzi Pubbliċi. Fil-frattemp l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Il-Ministru Joe Etienne Abela akkumpanjat mis-Segretarju Permanenti Christine Xkembri kellu laqgħa formali mal-qraba tas-Sur Fino u għarrafhom bir-riżultati tal-inkjesta u martaqgħu wkoll ma' uffiċjali tal-unions li jirrappreżentaw lil ħaddiema f'San Vincenz de Paul.